Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarnaw għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ninsabu fit-tieni ħadd ta' Randan. Il-liturġija tal-kelma illum tistedinna biex nagħmlu bidla bħalma Ġesu tela fuq il-muntanja Tabor u nbidel quddiem l-Apostli. Issa l-bidla tieħu ħafna ħin u l-bidla li ssir għat-tajjeb tieħu ħafna ħin biex nbidlu għal ħażin m'għandumu xejn. Għalhekk ridu nirrikonoxxu l-importanza tal-preparazzjoni anke tal-bidla spiritwali tagħna. Bi preparazzjoni għal l-quddiesa li llum ser nofruha għar-Roħ Margaret Buttigieg ejjew nirrikonoxxu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Int li ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tiba mal-midinbin Kristu ħniena. Inti avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nissaffaw għajnejn ta' ruħna ħalli nitħejjew bid-dera tal-glorja tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Alla jagħmel patt mal-qaddej ġust Abram. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej ħareġ lil Abram il-barra u qallu ħares sewwa lejn is-smawwiet u għodd il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu hekk qed ikun nislek u Abram emmen fil-mulej u dan għaddihulu b'ġustizzja. U qallu jien il-mulej li riċtek minn Ur tal-Kaldin biex nagħtik din l-ard bwirt. U qallu Abram, Sidi mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu, ħudli oġla ta' 3 snin, moża ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamu minn nofs u kull nofs qiegħdu biżwiet ieħor, imma l-asafar ma qasamhomx. U niżlu l-asafar tal-priża għal fuq l-ixsma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. Iju niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien uri daħħan u irsien nar iżiġ qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu lil nislek nagħti din l-art mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat, il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej iddawlu s-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien il-mulej iddawlu s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej iddawlu s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien il-mulej iddawlu s-salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej, leħen l-ajta tiegħi, ħenna lija u iġibni. Ija qed f'qalbi, fittex il-wiċċi. Jien wiċċek infittex mulej, ngħidu flimkien il-mulej iddawlu s-salvazzjoni tiegħi. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek. Int l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix. Alla tas-salvazzjoni tiegħi,
ngħidu flimkien mulej id-dawlu s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għatinara tjiba tal-mulej, fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej, ngħidu flimkien, il-mulej id-dawlu s-salvazzjoni tiegħi. It-tieni qari. Kristu qatt ibiddilna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostolu lill-Filippin. Ħuti, aħna pajżana tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi, is-Salvatur tagħna, Sina Ġesu Kristu. Huwa trid ibiddilna l-ġisem imsejknin tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom, ħuti li intom l-għożda u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla, jogħġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Fis-sħaba kollha dawl instema' leħen il-missier instema' dan hu ibni l-Għażiż isimgħu lilu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamjew lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li u jitlob id-dera ta' wiċċu tinbidel u l-bies tiegħu saru ta' bjuda li tagħammex. U kien hemm żewġ irġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejta bin-nas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ irġiel li kienu miegħu. X'in dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mgħallem kemm aħna sew li aħna hawn. Ħantellew tliet tienet, waħda għalik, waħda għal Mosè, waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid, waqt li kien qiegħed jgħid dan ġiet sħaba u għattietom u ma beżew kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħab nistema' leħen jgħid danu ibni il-maħtur, isemgħu lilu. Ma l-instema' leħen Ġesu sab ruħu waħdu u ma żammew skiet u għal dawk li jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelu nitnatfu mid-dubitna. Il-Vanġelu tat trasfigurazzjoni mjaf kemm il-darba qrajnieh, mhux darba jew tnejn, u dejjem forsi rajnieh mill-aspett li Ġesu qed jipprepara l-apostli kif fil-fattu għall-mewt tiegħu. Illum ħa naraw ftit mod differenti. Jiena ħa naqbad it-tema tal-bidla, trasfigurazzjoni jekk tfisser Ġesu inbidel qudiemhom. Issa l-bidla anke fil-ħajja tagħna biex noħolqu xi ħaġa biex xogħol ta' jdejna, biex skultur jagħmel biċċa skultura fl-irħam jew fil-linjam, idum ħafna. Rid jaħseb jippjana. Anke biex tarbija tiġi fid-dinja, hemm proċess. Kollox jieħu żmien biex nagħmlu t-tajjeb hemm żmien. Il-bidla iġġib bidla fina mbagħad. Immaġinaw koppja l-għada kif tiżżewweġ u jkollha tarbija, iġġib bidla fil-familja kollha. Kollox jibda jiċċentra mat-tarbija. L-istess ħaġa Ġesu dan li qed jipprova jagħmel mal-apostli ta' u magħna. Meta tellaħu fuq il-muntanja, l-Vanġelu kien ċar u telgħu fuq il-muntanja biex jitolbu.
Jiena nixtieq naqsam magħkom kif naħseb li dan Ġesu qed jipprova anke jbiddel lilna ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Issa nibdew l-eżerċizzi spiritwali. Ġesu qed jagħmel esperjenza ta' eżerċizzi spiritwali mal-Apostli. Dan li qed jipprova jagħmel Ġesu. Fi 3 tappi li qrajna llum, 3 passi importanti. Kull bidla trid preparazzjoni u l-preparazzjoni titlob sakrifiċċju. Qed iġini ġa moħħi meta jien nibda nixxin xi ftit ngħid irrid nagħmel dieta. U kemm nagħmlu sakrifiċċju tmur timxi u tmur tiġġoggja u tnaqqas mill-ikel u l-bidla tiġi bil-mod. Issa aħna naħsbu biex nagħmlu l-bidla fil-ħajja tagħna materjali u fil-ħajja tagħna spiritwali. Qegħdin nippreparaw. U dan li jgħidilna Ġesu, mela l-ewwel pass huwa nitilgħu il-muntanja biex nitolbu. Issa biex titla' l-muntanja ġifieri, il-muntanja hija il-post fejn hemm il-kwiet tinqata' mill-affarijiet tad-dinja. Kunu għafu li mhux faċli ta'. Mhux faċli fl-istorbju tad-dinja li tgħid jiena rrid niltaqa' ma' Ġesu. Hemm ġurnata rtira l-koppji, hemm ġurnata irtira għas-saċerdoti għax anki aħna jkollna l-irtiri ta'. Kemm insiba diffiċli jiena biex ngħid dik il-ġurnata ma nieħu xejn, ma nagħmel xejn u nipprova mmur dan l-irtir. Titla l-muntanja, l-apostli, 3 apostli x'intelew miegħu kienu bla nefsan fuq. Il-Vanġelu jgħidilna kellhom nas kbejr għax tiswilna. Jien biex insib ħin, intom biex issibu ħin f'dan ir-randan li tiddedikaw nofsija kuljum anke qudiesa ta' kuljum. Aqqas jirnexxielek kultant imma mbagħad biex innaqsu il-pace u biex mbagħad insibu ħin. Jew biex nisemgħu xi konferenza fejn insibu ħin. Mhux biex inċanfar ta' qed ngħid imma biex nagħmlu riflessjoni, biex nibnu xi dar, biex nirranġaw id-dar, insibu ħin. Imbagħad biex nirranġaw il-ħajja spiritwali tagħna insibuha diffiċli ħafna. Ibda minni. Imma bżonn li nagħmlu dak li għamel Ġesu mal-Apostli. Nagħmlu sakrifiċċju, nitfu l-mobile, inħallu t-television, inħallu l-mezzi ta' komunikazzjoni u jekk qed isejħulna l-eżerċizzi fil-parroċċi immorru, insibu il-ħin. Tiswielna għax irid immexxi t-tisjir iktar tard jew iktar qabel, għax jiġi r-raġel biex ikun imma rridu nagħmluh dan is-sakrifiċċju. It-tella tal-muntanji hija diffiċli. Jekk ma nagħmlux hekk, maħniex ħanaraw il-Ġesu iċ-ċimbwieċ bħalma raw l-Apostli. Ġesu ma nbidilx ta' jien ma nemminx li Ġesu nbidel ta' fuq il-muntanja. Ġesu dejjem l-istess. Kienu l-Apostli li għax għamlu sakrifiċċju waqal velu quddiem għajnejhom u raw lil Ġesu kif inhu. Wiċċu mimli dawl. U x'inġara dan? Ġesu daħal f'komunikazzjoni mal-missier fit-talb. Saret din il-bidla f'Ġesu, jew l-Apostli bdew jarawh Ġesu fuq l-artan minn ftit ieħor għastemmen u l-istess Ġesu li kien hemm fuq il-muntanja. L-Apostli jisfel fl-istorbju tad-dinja kienu qed jarawh bħala bniedem. X'inqatgħu fis-silenzju u rriflettew, bdew jarawh kif inhu u bidlilhom ħajjithom għax qedtilkom fil-bidu, kull bidla ġib bidla fina. Jekk kien irid il-bidla fija, rrid niltaqa' ma' Ġesu. U biex niltaqa' ma' Ġesu rrid nitla' l-muntanja u nsib il-ħin biex niltaqa' ma' Ġesu. Inkella mhux ħassir bidla fija. Għax ma sibtx ħin. Il-bidla fulied issir għax nagħmel sakrifiċċju, nagħallimhom u nipprova nagħmel it-tajjeb magħhom. U din kunu naqra smart ta' mhux għax jien smart, ma nkunu naqra smart. Ix-xitan dak li jinbidel f'malajr huwa kollu ħażin. Ara il-gwerra. Kemm dawn biex jibnu l-pajjiż ilhom 20 sena. F'ħakka ta' 15-il ġurnata tħarbat pajjiż. Kissru kull mem. Għax il-ħażin ma tieħux żmien biex tagħmlu. Inti ddum tipprova ittejjeb lilek innifsek 10 snin, 7 snin. Jiġi x-xitan u fi kwarta jħarbatlek kollox. U għalhekk Ġesu jinbidel u jridna narawh kif inhu
biex dak li rajna u dak li jgħixna xin ninżlu mill-muntanja t-tielet pass ikunu nistgħu ngħixuh. Għax xin ninżlu mill-muntanja ħansibu l-inkwiet, ħansibu u li naffaċċaw il-problemi tal-ħajja. Imma jekk jiena ma naqgħodx ma' Ġesu bit-talb u sirt naf minnu Ġesu, jien kif nista' ninżel hawn isfel? U ma għamilx esperjenza ta' Ġesu. Issa esperjenza ta' Ġesu tgħidlek il-Ġesu tafu u jien nafu t-tieni persuna tat-Trinità mhux dejjem hekk tgħallimna, imma iltqajt miegħu. Għax jiena naf ħafna nies fuq it-television ma nafu. Imma iltqajna ma' Ġesu. Kieku li jidħol Ġesu issa minn dak il-bib. Nafu li l-Ġesu jiena. Iltqajt miegħu fil-ħajja tiegħi jiena. Rajtu fil-kobor tiegħu. Biddilli ħajti fi kliem ieħor. Jew jiena għadni l-istess l-israni ta' meta għamilt il-griż ma nisma' l-qudis il-ħadd. Ngħid forsi Ave Marja x'in inqum u oħra qabel ma norqod. X'in kun hemm bżonn nagħti karità u l-nisrani tiegħi jasal sjem. Ix-xitan f'malajr ħarbatna dak ma nkunux iltqajna ma' Ġesu. Kemm huwa importanti li nagħmlu dawn it-tliet tappi f'dan ir-randan. Nitilqu kollox. Hemm bżonn insibu ħin biex niltaqgħu ma' Ġesu. Nidħlu fit-talb. Għax it-talb biss jagħmilna niddu bħalma sar Ġesu. U x'jiġrilna? Irridu nibqgħu ħdejh meta nagħmlu esperjenza Ġesu. Ġesu ejjew bħalma qallhom Pietru, ejjew nibnu 3 tineta waqs ħaseb għalih ta' Pietru, għal Abram, għal Mosè, għal Ġesu u għal Elija. Ma qallux għalina, qallu għalikom, qallu għax hawnhekk qegħdin sewwa. U meta ltaqgħu ma' Ġesu, għalhekk hemm Elija u Mosè. Mosè jippreżenta l-liġi. Il-liġi ma tibqax pis għalina meta niltaqgħu ma' Ġesu. Il-kmandamenti mhumiex saram imma l-kmandamenti huma mod kif ngħix biex inkun kuntent. Meta tiltaqa' ma' Ġesu, jekk il-kmandamenti għalina għadhom għax ma nistax nagħmel hekk tax il-bambin jibgħatni l-infern. Għadna ma fimna xejn mill-imħabba ta' Ġesu. Għadna bħat-tfal iż-żgħar li jridu nobdu l-kmandamenti għax Alla jikkastigana. Pjuttost nobdi l-kmandamenti għax Alla ħabbni u tani dawn il-liġijiet għalli fil-libertà għamil li trid, m'hemmx għalfejn tobdihom, però kif tgħix ferħan, għejxhom. Imbagħad ma tibqax titradija l-mara, imbagħad ma tibqax taħseb ħażin, għax hemm l-imħabba, din id-differenza. U meta niltaqgħu ma' Ġesu ssir il-bidla, ma ninsewhom dawn it-tliet tappi, mhux ħandewwimkom. Nitelgħu fuq il-muntanja ġifieri jridu nsibu ħin jiswielna biex titla' fuq il-muntanja għat-tela minn Mar Tabor, Ġerusalemm, domna minn għalija nofsijiet lejn bit-taxi, hemm ġibda. Immaġina daw l-apostli damu xi sa'tejn u nofs mixjin biex telgħu fuq il-muntanja. Imma hemmhekk fis-silenzju tal-muntanja ltaqgħu ma' Ġesu. X'indaħlu fit-talb, x'in il-liben daħal fit-talb mal-missier glorifika ruħu. Meta aħna nitlu fit-talb ma' Ġesu, naraw lil Ġesu kif inhu. Biex imbagħad ninżlu u naffaċċjaw il-problemi tal-ħajja. Ġesu kien jaf li ftit wara ħajsalbuh. U rid julihom mill-apostli biex f'dawk il-mumenti ma jaqtawx qalbhom x'nera fuq il-kurċifiż. Biex ma jaqtawx qalbhom. Jien nixtieq naqralkom ittra li ntbagħtet il dan is-santwarju ta' mara li ltaqat ma' Ġesu f'dan is-santwarju mill-Ukrenja, minn fejn hemm il-gwerra. Kitbet ittra ftit ilu fi żmien il-gwerra. Ħanaqra kif inhi bl-Ingliż, fiha xi żbalji tal-Ingliż ma jimportax ħanaqra kif inhi. Għax din il-marra ntaqgħet ma' Ġesu hawnhekk u qed tgħixu llum. Dik l-esperjenza li għamlet ta' Ġesu għenita u qiegħda tgħinha biex tgħix il-gwerra li mhijiex faċli. Rid ngħidilkom ukoll il-container ħajntbagħat illum tal-affarijiet, il-ġabra kienet ta' 2700 biex jintbagħtu l-Polonja għal dawn in-nies li kellhom iħallu kollox. Immaġinaw tibni d-dar, tirranġa u f'jumejn titlaq il-barra b'naqra ta' basket. U x'int tmur lura jekk imorru lura ma jsibu xejn, irridu jerġgħu jibdew mill-bidu. Għal xiex
Ejdu li jintom. Kitbet hekk din il-mara. Kitbitha bisimha b'kollox, u naqrajilkom kif inhi. Ukrena tħeġġiġna biex nitolbu għal paċi. Dear Christians of Tapinu, National Shrine, my name is Tatiana and I am Ukrainian. Here in my country the people are dying. They are being wounded and murdered by Russian military. Our lives are being destroyed. I heartily beg you to pray for us. I know personally the Virgin Mary of Tapinu hears our prayers. When in the year 2018 I prayed in Tapinu National Shrine to become a mother. Soon I got blessed, and finally after years of waiting I had a 4-year-old son. I tried to come to Malta to give thanks to the Virgin Mary, but there was no ability because of COVID-19. And I still don't have it, l-opportunità li tiġi qed tgħidilna. But now, because of the war, my son, given to me by the Lord, araw xi sbuħija ta' given to me by the Lord, and I are trying to save our lives in a bomb shelter. Please pray for us and for Ukraine. Not war but love should be among the people on the earth. Din il-mara iltaqat ma' Ġesu f'dan is-santwarju permezz ta' Marija. Illum qed tgħix dik l-esperjenza ta' Ġesu fid-dawl tiegħu f'mumenti diffiċli ħafna ta' gwerra. Ġesu tiegħu dan il-Vanġelu nagħmluh tagħna. Ejjew insibu ħin biex niltaqgħu ma' Ġesu f'dan ir-Randan biex ibidlilna ħajjitna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela-s-sema u jiet fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis ma' Ġesu fuq it-Tabor ejjew aħna wkoll nitolbu lill-Missier biex il-koll niġġeddu f'imħabtu. Nitolbu għar-rajja tal-Knisja biex ikunu bnedmin ta' talb u jxandru bix-xhieda ta' ħajjithom juruna l-imħabba tiegħek lejn il-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għall-Papa Franġisku biex il-vjaġġ li ser jagħmel fostna jservi biex nilqgħu bl-imħabba tal-Missier u narfu ngħixu ta' aħwa flimkien nitolbu. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu ħalli tinsab soluzzjoni għal waqfien mill-gwerra fl-Ukranja biex il-poplu jgħixu fis-sliem u l-paċi nitolbu. Għalina biex inkunu nies ta' talb nħallu il-kelma tiegħek iddawwal il-ħajja tagħna nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn il-familji ħalli mqawwijin mill-kelma tiegħek jikbru fl-imħabba u għamel il-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek nitolbu. Mulej Alla tagħna ħad tkun il-kelma tiegħek dawl fil-ħajja tagħna bi Kristu Sidna.
lo presentiamo a te perché diventa per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore, uomini ed Ennalina mulei, ennalina. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna miħtijietna, tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex nċelebraw kif jixraq il-misteru tal-Eid bi Kristu Sidna. Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli fuq l-għolja mqazza u rihom is-sebt tiegħu biex kulħadd jara fit-tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xetu wkoll bil-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kubur tiegħek u ngħidu Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana, ta' salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna illum mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Margaret Buttigieg li għalija qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Hekk f'dan iż-żmien tar-Randan rajna kemm hija importanti li niltaqgħu ma' Ġesu u nitolbu. Waħda mill-isbaħ tal-bit li tagħna tajjilna Ġesu stess meta saqsew l-Apostli kif għandna nitolbu hija t-talba tal-Missierna. Ngħiduha bil-qalb u nifhmu x'qed ngħidu. Għalhekk ngħidu flimkien, Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarrisx leħtijietna, żars lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu paċi li xulxejn. Paċi il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Għad qarbejn minn ħajjit qarben jitla minn nofs nitilgħu fila waħda u nżommu id-distanzi bejnietna. Kull min irid jitqarben nerġgħu naqbdu ftit ir-ritmu kif konna qabel, imma żommu dejjem id-distanzi u nersqu dejjem lejn l-oqrob saċerdot. Grazzi.
Nirringrazzjawk Ġesu tal-li joġbok tiġi fil-qalb tagħna. Nadurawk Ġesu nberkuk. Nitolbu. Bil-ħrara kollha mulej irroddulek ħajr għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn dejjem minn din id-dinja stess tatina semm il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna. Qabel ma nitilqu għandna xi avviżi, l-qudisa tal-Papa Franġisku fuq il-Fosos millum il-ħadd f'nofsinhar, kull min jixtieq li jkollu post bil-qiegħda l-qudisa tal-Papa Franġisku fuq il-Fosos tal-Furjana li se tkun iċċelebrata nhar il-ħadd 3 ta' April fl-10:15 filgħodu għandu jirreġistra fuq papafranġisku.mt/quddisa. Min ma jirreġistrax xorta jkun jista' jattendi għall-quddisa imma ikun bil-wieqfa. Il-Papa fis-Santwarju ta' Pinu nhar is-Sibt 2 ta' April bejn il-5:30 ta' filgħaxija u s-6:30 ta' filgħaxija l-Papa Franġisku se jmexxi ċelebrazzjoni ta' talb fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. Dawk li jixtiequ li jkollhom siġġu fuq it-suntier tas-Santwarju jistgħu jħallu d-dettalji tagħhom fl-uffiċċju parrokjali minn għada it-tnejn 14 ta' Marzu mill-4 ta' filgħaxija l-qudiem. Ovvjament anke fil-parroċċi mhux bil-fors ta' Pinu għalhekk fil-uffiċċju parrokjali. Qoti tad-demm inħeġġu lil minu f'saħħtu biex illum il-ħadd 13 ta' Marzu jmur jagħti d-demm li hu tant bżonjus mit-8 sas-sija dejjem fil-Berġa tax-Xewkija u ma ninsewx nieħdu l-ID. Grazzi, nitolbukom, ngħidulkom grazzi tal-ġenerożità tagħkom l-oġġetti kollha li ġibtu biex jitpoġġew għal Polonja kif qedtilkom fil-pritka jintbagħtu llum stess f'container u l-ġabra kienet ta' 2700. Nirringrazzjakom f'isem il-poplu Ukren kollu ta' din il-ġenerożità ta' l-bambin jibqa' jafulna dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Madonna ta' Pinu u metana l-maletini għafdarek ġenahna għaxinetiet il-qana. Madonna ta' Pinu u d-dimek herqana ġenahna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.